Malta trid pjan olistiku serju fejn ikun hemm pjanijiet lokali riveduti u policies li fuq kollox jagħmlu sens biex ma jħallux spazju miftuħ jinqeret. Iktenna l-editorjal tal-Gazzetta The Malta Independent fejn ġi sostnut li hemm bosta li qed jitolbu biex fil-budget li jmiss ikonna pjanar aħjar u jieqaf l-abbuż f'żoni li suppost huma mħarsa u li issa l-Prim Ministru Robert Abela għandu jieħu azzjoni immedjata biex jieqaf l-isfreġġju f'ċertu inħawi tal-Gżejjer Maltin. L-editorjal kompla li hawn żoni li rnexxielhom iżommu l-karattru uniku tagħhom, speċjalment fl-irħula, madankollu dawn iż-żoni kull ma jmur qed jitnaqru. L-artiklu is-sokta bil qal llum qabel għada jeħtieġ li wieħed josserva ċertu uniformità fil-bini biex il-karatteristiċi Maltin ma jintilfux. L-editorjal kompla li l-aħħar gvernijiet ħallew li ċertu karatteristiċi jintilfu fejsa anki għawdex kull ma jmur qiegħed friskju li jintilef minn dak kollu li jagħmlu uniku. L-iżvilupp u l-kostruzzjoni jeħtieġ li jimxu pari passu mal-wirt u l-patrimonju Malti, l-kultura, l-ambjent u fuq kollox li jħarsu l-benesseri tal-poplu kollu. L-editorjal kompla bil-qal li l-Kamra tal-Kummerċ ilha anki sostni dan kollu flimkien ma' qatt ta' NGOs oħra u issa jeħtieġ diskussjoni serja mal-NGOs ambjentali u li fuq kollox insaqsu id-domanda jekk se nibqgħu noħonqu l-ambjent Malti, it-turist dak li jiġi jżurna u se jibqa' jiġi jżur Malta jew inkella se jmur sqallija. L-editorjal qala li issa huwa f'idejna x'namlu bil-preżent u l-futur tagħna u l-ġejjieni se jkun qiegħed jirrifletti l-azzjonijiet li l-politiċi fit-tmexxija se jkunu qed jieħdu illum.